Minn diversi rapporti li saru jidher li numru ta' żwiemel qed ikunu maqtula b'mod illegali. Dan qajjem tħassib li dan il-laħam qed jasal għand il-konsumaturi Maltin wara li jkun inxtara mill-black market. Il-kwistjoni oriġinarjament qajmet mid-Deputat Nazzjonalista Mario Galea fejn il-ġimgħa li għaddiet għamel aċċenn fuq suspett ta' numru ta' abbużi ta' drittijiet tal-annimali, inkluż il-possibilità tar-ritorn tal-ġlied tal-klieb. Skont artiklu fit-Times of Malta, il-Pulizija ġew ittipjati dwar possibilità ta' attività illegali li qed isseħħ frazzett fil-periferija ta' Siġġiewi. L-informazzjoni li ingħatat turi li żwiemel irtirati kienu qed jinqatlu illegalment u l-laħam tagħhom imbagħad jinbih. Il-til illegali ta' annimali għajjem sensiera ta' kwistjonijiet tas-saħħa, mhux biss minħabba livelli ta' iġene dubjużi matul il-proċess ta' qtil, iżda wkoll minħabba l-fatt li żwiemel ta' tlielaq ikunu normalment amministrati b'mediċini sabiex itejbu l-prestazzjoni tagħhom. Iż-żwiemel setgħu ġew maqtula billi tqeditilhom borża sewda u ntrabtu b'ħabel madwar l-on. Din hi prattika krudili minħabba l-fatt li żwiemel jispiċċaw isofru għal diversi minuti qabel eventwalment imutu mewta b'ħafna tbatija. Kull sena f'Malta suppost jinqatlu legalment madwar 12 żiemel, però il-laħam ta' żiemel disponibbli fis-suq huwa ferm iktar minn dak li wieħed jistenna minn 12 żiemel. Filwaqt li l-maġġor parti ta' dan il-laħam ikun importat u jiġi mibjuħ bħalli kieku huwa lokali, xorta mhux esklus il-fatt li hemm żwiemel li qed jinqatlu illegalment.